Fil-programm xara bank l-ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola ma kellix kelma waħda xi tajt fuq vot li ħadu sħabha kontra s-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna. Kienet l-ewroparlamentari Miriam Dalli li f'dan id-dibattitu tkellmet dwar kif permezz tal-vot li ttieħed xahar ilu propju fis-26 ta' Marzu, Metsola u sħabha iddew il-prinċipju tal-umanità u s-sovranità fis-sistema tat-taxxa Maltija. Meta niġu għal-vot, jivvotaw totalment differenti. Rapport li votajna fis-26 ta' Marzu. Il-memorja nassum li għadha friska. Emenda 18 li votajna għalija fil-Parlament Ewropew titlob li jkun protett id-dritt ta' pajjiż żgħir bħal Malta li jkollu vot daqs pajjiżi kbar f'sistema importanti bħal mit-tassazzjoni. Kif jivvotaw it-tlet MPs tal-Partit Nazzjonalista jivvotaw kontra. Malta jgħidu mod, imorru fi Brussell u jagħmlu mod ieħor. Jiena li nista' naċċerta lin-nies hawnhekk li meta jkun hemm attakk fuq pajjiżna jiġi minn fejn jiġi, se jsibu lili, se jsibu lil sħabi biex aħna naqbdu għal pajjiżna. Jiġi minn fejn jiġi l-attakk. Bid-dokumenti f'idejha u tispjega klawża Miriam Dalli għamlita ċara li dan hu vot li għeddet l-impjiegi ta' eluf ta' Maltin u Awċin u sostniet li fil-waqt li Metsola f'Malta tgħid li trid tiddefendi s-sistema ta' tassazzjoni fi Brussell tmur u tivvota mod ieħor. Metsola fl-ebda ħin ma ċaħdet dan il-vot u meta Dalli qaltilha li għandha wiċċ għal Malta u wiċċ ieħor għal Brussell, infexxet tgħajjat gidba. Iżda kull darba li għamlet hekk kien hemm dokumenti jidher fuq televiżjoni li juri kif tassew Metsola u sħabha vvotaw kontra pajjiżna. Dak li ma jistgħux jafdaw. Gidba. Għaliex gidba? Għax gidba mhux vera? Din it-tieni darba f'ġimgħa li kien żvelat kif l-ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista vvotaw kontra l-interess ta' Malta. F'realtà, l-ewroparlamentari Alfred Sant ukoll iffaċċja lil Francis Zamid Demek b'vot kontra Malta. Vot li f'dak il-każ ittieħed f'Diċembru tal-2017. Dwar dan il-każ ukoll l-ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista ma kellhom ebda ġustifikazzjoni bl-unika risposta tagħhom tkun li jivvintaw gidba dwar l-abort. Bl-ewroparlamentari laburista Mill-Meps qalet li fi Brussell l-ewroparlamentari laburisti dejjem ivvutaw kontra l-abort. Aħna votajna kontra il-grupp parlamentari tagħna stess għax aħna kontra abort. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.